Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet żar il-ġnien tal-fajtata fiż-żona ta' San Tumas f'Marsa Scala fejn għaddejjin xogħlijiet importanti minn Infrastructure Malta bħala parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni f'din il-lokalità. Il-proġett jinkludi diversi interventi f'Marsa Scala b'titjib u modernizzar tal-infrastruttura u l-ispazji pubbliċi bħal protezzjoni tal-kosta fiż-żona tal-Munxar, xogħol ta' tiswija u tisbieħ f'San Tumas u titjib tal-promenad fil-qalba tal-lokalità. Fil-ġnien tal-fajtata qed isir xogħol ta' riġenerazzjoni li inkludi l-installazzjoni ta' railing ġdid pavimentar li jikkumplementa aħjar l-ambjent naturali, titjib fil-faċilitajiet pubbliċi inklużi toilets, gym ġdid u xogħol estensiv tal-landscaping. Min barra hekk il-ħajt ta' sosten tal-ġnien ġie mibni mill-ġdid biex tissaħħaħ l-infrastruttura bi protezzjoni aħjar mill-elementi naturali. Dan ix-xogħol jinkludi wkoll passaġġi ġodda u aktar sikuri li jagħtu aċċess għal bajja popolari fosthom permezz ta' rampa ġdida. Il-Ministru Bonnet spjega li x-xogħlijiet mexjin skont il-pjan biex dalwaqt il-ġnien u l-ispazju miftuħ jitgawdew mill-pubbliku. Sas-sajf li ġej, sal-bidu sajf li ġej, qegħdin on time fil-fatt fil-proġett nerġgħu nagħtu lura dan il-ġnien, dan il-spazju miftuħ li jikkumplementa l-bajja għal familji li jiġu hawnhekk mhux minn Marsa Scala biss iżda mis-Sawt kollu ta' Malta biex ikunu jistgħu jużaw il-faċilitajiet kemm tal-hawn kif ukoll ta' dan il-ġnien hekk sabiħ. Il-Chief Operating Officer ta' Infrastructure Malta, il-Perit Janice Borch qalet li x-xogħol ta' kostruzzjoni issa u lestu qed isir il-pavimentar ġdid bil-porfido. Għażmin li ġej ħankunu qed nifokaw illi nupgradejaw il-public conveniences, railings ħajsiru mill-ġdid, ħajkun hawn xogħol ukoll ta' landscaping biex għas-sajf il-ġnien ikun komplutu jista' jiggawda